Sinjuri l-għodwa tajba u grazzi tal-li naqattu maħna din l-intervista ta' dal-għodu. Insellem l-telespettaturi ta' One TV, l-semmija ta' One Radio kif ukoll dawk li qed isegwuna permezz tal-Facebook Live tal-Partit Laburista. Nilqamijaj lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bella. Nsellimlek, Prim Ministru. Nsellimlek Marija l-ħadd it-tajjeb lill-familji kollha tagħna l-Maltin, lill-Lawċin, il-barranin kollha li qegħdin jgħixu fil-Gżejjer sbieħ tagħna, mill-ġdid il-ħadd it-tajjeb. Verament illum ġurnata sabiħa u qed inħares lejn il-ġranet li ġejjin pożittività kbira. Kif dejjem ħarist anke lejn il-passat ukoll issa imma li qegħdin verament f'żmien illi qegħdin inħarsu l quddiem din is-sens ta' pożittività, dan is-sens ta' tama, dan is-sens ta' kuraġġ, dan huwa li jagħmel sbieħ il-Gżejjer Maltin, Gżejjer li aktar ma jgħaddi żmien ngħid kemm aħna fortunati li ngħixu f'Għawdex, li ngħixu f'Malta. U verament għandna għax inkunu kburin. Fuq kollox għandna għax inkunu kburin bil-poplu tagħna. Bil-poplu tagħna li f'dawn l-aħħar ġimgħat wara kemm hu poplu kbir, poplu kuraġġuż, b'saħħtu mhux biss il-Maltin u l-Lawċin, biss imma anke wkoll il-barranin li jgħixu f'pajjiżna, dawk li ġejjin minn stati Ewropej, dawk li ġejjin minn stati il-barra mill-Ewropa, third country nationals li tant ingħaqadna flimkien fi spirtu nazzjonali, faqda nazzjonali. Verament qas tista' titkellem dwar Maltin Lawċin u barranin illum. Nies li jgħixu f'Malta li tant saru jħobbu lil Malta, tant għamluha tagħhom Malta u dan verament jagħmilni kburi li għandi ngħid iva l-privileġġ li jiena l-Prim Ministru ta' dan il-pajjiż f'dan il-mument ħafna qalu li ma kemm min sfortunat, jien ngħid kemm jien fortunat. Kemm jien fortunat li ġejt f'dat biex immexxi l-pajjiż f'dan il-mument partikolari fejn urejna kemm verament poplu kbir. Kemm verament kull min jgħix f'Malta, f'Għawdex, huwa poplu kbir. U għaldaqstant iva nħares il-qudiem dan is-sens ta' pożittività, b'ottimizmu, b'kuraġġ fuq kollox, ma qatalna qalbna xejn f'dawn l-aħħar ġimgħat, żgullu mhux se jaqtalna xejn qalbna issa li qegħdin fi żmien is-sabiħ, nibqa' nappella dan huwa żmien sabiħ ejja ngħixuh flimkien, ingawduh flimkien u nibqgħu naħdmu flimkien iva l-futur sabiħ dejjem isbaħ għal kulħadd. Ekku, Prim Ministru, issa ħanaddi għall-ewwel mistoqsija. Ċertament li s-suġġett tal-coronavirus huwa suġġett fuq fom kulħadd f'dawn l-aħħar ġimgħat. Iżda rajna kif il-ħidma tal-Gvern għenet sabiex tiġi kkontrollata l-imxija tal-coronavirus. Fil-waqt li nżommu f'moħħna l-appelli li qed jagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa x'biħsiebu jagħmel il-Gvern fil-ġranet li ġejjin. Is-sigriet tas-suċċess kbir li kellna f'pajjiżna u iva aħna kellna suċċess mhux kbir, l-ikbar suċċess fost il-pajjiżi kollha madwar id-dinja. Gburi b'dan is-suċċess, u suċċess kollettiv, suċċess tiegħek, tiegħi tal-poplu, xi ħaġa li għamilniha waħedna, xi ħaġa li għamilniha flimkien bħala poplu. Ma element ewlieni kien li konna fattwali man nies, li konna trasparenti, li komunikajna man nies, fattwali bekk tirbaħ il-kredibilità billi inti lin-nies tgħidulhom dak li verament hu. U hekk irridu nibqgħu. Ma nistawx. Għamilna dal-aħħar ġimgħat konna fattwali ta' kuljum. Issa rridu nibqgħu fattwali. U ma nistawx imbeżżaw lin-nies bil-babaw. U jiddispjaċini li hemm min forsi minn ċertu sezzjonijiet jew minn media, jew forsi kwistjonijiet ta' social media fejn il-biża' telep ir-raġuni, fejn il-biża' telep il-fattwalità, li bħal donnu daħal xi sens ta' dubju illi aħna mhux mixin il-qudiem. Aħna qegħdin fl-aqwa sitwazzjoni laqgħat illum qegħdin fl-aqwa sitwazzjoni li konna fiha mis-7 ta' Marzu sal-lum u għada se nkunu aqwa mill-lum. U għalhekk importanti li nkunu fattwali u x'inhuma l-fatti għax ħafna jistaqsu ma f'dal aħħar jumej kellna żieda fin-numri. Imma ejja ngħidu u nitilqu mill-punt ta' tluq importanti li aħna f'dawn l-aħħar ġranet ittriplajna żidna bi 3 darbiet it-testijiet li qed nagħmlu. Mela l-loġika kienet tgħidlek illi ħajkollok in-numri ħajsparaw il fuq. Ma ġarax hekk. Kellna żieda marġinali żieda. ċkejkna ta' każijiet, ma ngħidx żieda ta' każijiet li ġimagħtejn ilu kienu diġà hemmhekk. U għax konna din nagħmlu 7-8 test fil-ġimgħa, fil-ġurnata, ma konniex qegħdin naqbduhom. Ma jfissirx ma kinux hemm. Kieku għamilna 1700 test kif għamilna din il-ġimgħa ġimagħtejn ilu, 3 ġimgħat ilu, in-numri ma kienux ikunu kif inhom għallum, kienu jkunu iżjed. X'għamilna issa? Literalment qed imorru nfittxu f'kull kantuniera tal-pajjiż, ma l-allum nafu eżatt l-istampa kif inhi, hemm iktar minn kwistjoni ta' numri. L-iktar fatt importanti li nħoss li għandi d-doveri li ngħidhom huma li l-każijiet li għandna f'pajjiżna li llum qed nitkellmu minn 500 każ inżilna għal 90 każ. Ħarsu madwar l-Ewropa kollha, ħarsu madwar id-dinja f'liema gżira, f'liema stati hemm 90 każ. Imkien. U dan huwa suċċess kbir illi għamilna ma inżid fuq hekk. Taw id-90 każ fejn qegħdin. Sintomi ħfief jew bla sintomi fid-djar tagħhom ifejqu lilhom infushom fid-djar tagħhom. L-isptarijiet tagħna li attrezzajna b'mod mill-aktar
assidwu, ġifieri aħna verament żidna u żidna s-sodot u żidna s-sodot u żidna l-apparat, vojta. U meta ngħid vojta, mhux ftit, vojta. Aħna għandna l-isptarijiet tagħna, s-sodot tagħna li ġew attrezzati għal COVID huma vojta. U dan verament huwa punt li huwa importanti u li jiggwidak il-qudiem għad-deċiżjonijiet illi se nkunu qegħdin inħabbru għada u li se jiggwidawna l-qudiem fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin. Ħadna deċiżjoni importanti oħra fuq parir tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, dak illi kellu jkun il-modular hospital, ġifieri dak l-isptar illi kellu jiġi importat, dan jiġi importat f'containers minn barra il-pajjiż, u mbagħad kien se jiġi armat barra l-isptar tagħna, ġifieri fil-precincts tal-isptar Mater Dei sabiex inżidu l-bed space, ingħatajna parir u allura ttieħdet deċiżjoni mill-gvern li dan l-isptar maħniex se nixtruh. Il-parir li ngħatajna kien li m'għandni bżonnu. Mela dan kollu jurina kemm is-sitwazzjoni tjiebet imxiet il-qudiem u allura iva, isna wkoll l-impatt tal-miżuri illi ħadna fl-4 ta' Mejju, fl-4 ta' dan ix-xahar fejn bdejna nerħu r-restrizzjonijiet, sodisfatt immens illi n-numru baqgħu tajbin u allura dak se jħodna issa għal pass li jmiss illi nkomplu nirrilassaw il-miżuri. U importanti illi ma nbeżżawx lin-nies għax m'hemmx kieku hemm li ċkemm biża' se nkun jien l-ewwel wieħed li ngħid m'hemm sogri. Żgur li u l-esperjenza turina mis-7 ta' Mejju mis-7 ta' Marzu d-deċiżjonijiet li ħadd minn mindu ddikjarajna emerġenza ta' saħħa pubblika x'kienu dejjem we erred on the side of caution, jiġifieri jekk kien hemm dubju dejjem li nipproteġu s-saħħa tan-nies. U hekk l-istess prinċipju li se jibqa' jiggwidana il qudiem. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed u dak kollox qiegħed jurina illi l-aħjar ħaġa flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Inżommu social distancing. Dawk huma 3 prinċipji ewlenin li jridu joħduna l qudiem. Social distancing, nipproteġu lill-vulnerabbli, nipproteġu lill-anzjani tal-fuq minn 65 sena. Dawk huma 3 prinċipji ewlenin li millum jew mill-4 ta' Mejju minn mindu bdejna nirrilassaw il-miżuri li jridu joħduna l qudiem. Ma nistgħux aħna ngħidu mela ħanżommu kullum kien magħluq u mbagħad forsi xi darba ikollna vaċċin, u mbagħad ngħidu forsi dal-vaċċin mhux tajjeb biżżejjed. Le, għaliex is-sitwazzjoni qed turina li m'hemm ebda raġuni. Għala aħna għandna nħallu l-istabbilimenti tagħna magħluqin. Kieku hemm raġuni, inkun jien l-ewwel wieħed ngħid bejn is-saħħa tal-poplu u l-ekonomija, nażel is-saħħa tal-poplu. Imma llum qed nibbilanċjawhom flimkien ta' żewġ affarijiet u m'għandniex aħna nieħdu xi deċiżjoni li tkisser iktar mill-ekonomija il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għaliex jiena għandi nżomm in-nies ikkastigati ġewwa darhom meta l-evidenza medika, l-evidenza xjentifika qed turina li m'hemmx għalfejn nagħmlu hekk. Għaliex qed noqogħdu b'dal-biżgħat li għax in-nies marru mixja, marru ġirja, ħarġu marru jomu, sommi social distancing, ma mhux ngħidulhom in-nies ma tmurx f'bajja. Dix loġika ismajt tawni eżempju ieħor. Mela, 6 min-nies li mit-8 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar jaħdmu fuq l-istess post tax-xogħol ġo-uffiċċju. Mela dawn it-6 min-nies qegħdin f'uffiċċju jaħdmu flimkien minn filgħodu sa filgħaxija. Imma għamlu domanda nistgħu aħna mmorru weekend break għawdex flimkien ġo farmhouse, risposta ġiet le. Ma skużi x'loġika hi. U importanti li żomm il-loġika, il-koerenza u l-konsistenza fl-argumentazzjoni. U mport dawk prinċipji li gwidawna mis-7 ta' Marzu minn introduċejna l-ewwel miżura, dakinhar konni iktar riġidi għaliex iva ma kenniex l-esperjenza. Din kienet xi ħaġa ġdida mad-dinja kollha. Illum li għandna l-esperjenza nistgħu nieħdu deċiżjonijiet li jkunu iktar prudenti, iktar kliniċi, li fuq kollox ikunu iktar jagħmlu sens biex in-nies iva josservawhom mod aħjar. Għax inut li inti n-nies taffiġhom u tippretendi li jobdu n-nies tittedukhom, in-nies tittamillhom miżuri li jkunu jagħmlu sens, li jkunu proporzjonali, għax in-nies qegħdin isaqsu. In-nies qegħdin jgħidu ma jiena kulħadd għandu ħbieb tiegħu li kellhom il-COVID, kulħadd segwa il-mod ta' kif wieħed jikkura ruħu. In-nies qed isaqsu ma hija loġika li aħna ekonomija ta' pajjiż nipparalizzawha, inkisruha minħabba li inti kellek COVID u fejjaqt lilek innifsek f'ġimagħtej, fi 3 ġimgħat, f'4 ġimgħat, ħaf il-maġġoranza assoluta tal-każijiet minn ġewwa djar tagħhom. Ġifieri il-mewġa kollha li kellna aħna, l-maġġoranza assoluta tal-każijiet fejqu lilhom infushom ġewwa djar. B'sorveljanza tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, biċċa xogħol kbira, għamlu biċċa xogħol kbira, ma issa dak ir-riżultat sabiħ irridu nsarfuh. Ikun inut li ngħidu aħna żammejna numri baxxi,
Imma dak ir-riżultat sabiħ ma sarfux u fiex issarfu. Issarfu billi inti b'miżuri prudenti, b'miżuri kawti, issarraf dawk ir-riżultati sbieħ filli iva tagħti kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies. Filli iva jiena fl-aħħar ta' din il-ġimgħa li ġejja nista' ngħidilhom in-nies nistgħu mmorru f'restorant, nista' tmur għand il-hairdresser b'mod differenti minn kif konna mmorru qabel is-7 ta' Marzu. Ma jfissirx li aħna ħandawru lura l-miżuri u ngħidu free for all isu qatt ma ġara xejn da 8 ġimgħat l-għaddew qishom ma eżistewx u ħammorru lura kif konna fi frar li għadda. Le, dak ikun naħseb pa' stupidu. Aħna rridu nagħmlu l-affarijiet bil-galbu, bil-prudenza u bil-aqal. Mela allura se jkollna iva restaurants mela ma jkollniex, se jkollna hairdressers, se jkollna nail technicians mela ma jkollniex, imma b'miżuri li jagħmlu sens għar-realtà li qegħdin fiha llum. Jista' jkun niġu 3 ġimgħat oħra u l-miżuri restrittivi fli ħanamlu fl-istess ftuħ tal-istabbilimenti. Ngħidu llum asfadallok illi nħalluhom. Jew intajru nofshom, jew 3/4 minnhom. Kollox bil-galbu, kollox bil-prudenza, kollox skont l-evidenza xjentifika illi jkollna, imma dan huwa il-mod intelligenti kif isiru l-affarijiet u il-punt tal-edukazzjoni. Semmejtu, nerġa' nsemmih u nibqa' nsemmih sakemm nibqa' nitkellem mhux biss fuq dan is-suġġett, imma fuq kollox. L-edukazzjoni hija kruċjali. Din mhux suġġett li titrattah billi toqgħod timmulta lin-nies. Issa jista' jkollok każijiet, inti ta' fejn persuna tibqa' tisfida u allura jkollok tirrikorri għall-multa. Imma l-approach ta' dan il-gvern fil-ġimgħat li għaddew nafu kien hemm każijiet ta' sostanzjali ta' multi. Wieħed ukoll mbagħad naturalment jiġu biex jinstemaw dal-każijiet u fejn hemm raġunijiet leġittimi għala persuna tista' tgħid jiena vera ngħatajt multa ma forsi ma kontx qiegħed attent, forsi kont qiegħed konfuż, wieħed jikkunsidra l-każijiet wieħed. Imma żgur li se jkun il-prinċipju li aktar se nafas fuq u fil-ġimgħat li ġejjin hawnhekk ejja niftakru taħna irridu niftakru li qegħdin nitkellmu dwar poplu li sab ruħu f'pandemija. Jiġifieri dik il-persuna li ħarġet barra u marret tixtri għand tal-ħaxix u forsi alright kienet ma żammitx is-social distancing. Imma infakru li aħna maħniex qed nitkellmu dwar nies li huma li marru jagħmlu reatta. Maħniex qed nitkellmu dwar xi deputat parlamentari hawnhekk li ħass li għax kellu l-privileġġ parlamentari għal baqa' dejjem fuq ir-red lights, kulħadd jaf għal xiex qiegħed ngħid għax kellu l-privileġġ l-immunità parlamentari qal. Da differenti dan qed nitkellmu dwar nies illi filli qegħdin jgħixu fil-kwitt ta' darhom imorru għax-xogħol tagħhom iżuru l-anzjani tagħna jieħdu ħsieb il-ġenituri u f'daqqa waħda sabu ruhom kif sibt inti jien kull wieħed u waħda minna ġo din il-pandemija. Ma jfissirx illi jekk hemm regolament tas-saħħa pubblika, wieħed irid jobdih. Għaliex għax ir-regolamenti saru biex jipproteġu l kull wieħed u waħda minna. Imma il-mod kif nittrattaw lin-nies. Dan mhux gvern li se jieħu xi Big Brother approach li joqgħod fuq qassa fuq kulħadd u min jiżgarra bekk sawtu. Le. Jekk hemm regola tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika li nfakkar huma guidelines. Mela tilqu b'dak il-punt tatluq. Mhux qed ngħid issa guidelines ma nobduhom x'għax huma guidelines, le. Guidelines qegħdin hemmhekk għall-ġid tagħna u nisħaq li għandna nobduhom. Imma hemmhekk jidħol l-element tal-edukazzjoni u mhux li min se jkun qed jagħmel hekk ħaniftu restorant aħna tru l-MTA, tru awtoritajiet oħrajn se nkunu qegħdin nagħmlu sorveljanza biex naraw li l-miżuri li se nkunu qegħdin indaħlu, ġifieri jinfetaħ il-post, imma b'miżuri se nkunu qed naraw li jiġu obduti. Imma mhux se mmorru hemm u għax naraw xi ħadd morna fuq forsi mhux qed iżomm is-social distancing, immultaħ. Le, għax inkella dak ikun. Iwaqqal kollox l-iskop li aħna se mmorru lura lejn in-normalità. L-istess il-messaġġ mill-4 ta' Mejju sal-lum li għadda, meta ftaħna il-postijiet ta' retail u diversi ħwienet oħra, kif inti l-nies tista' tgħidhom mela jiena ftaħt il-ħwienet. Mela allura d-deċiżjoni hija li huwa safe li inti tmur f'ħanut tal-ħwejjeġ, safe li tmur f'diversi ħwienet ta' retail oħra illi ftaħna fl-istess waqt ngħidulhom li qogħdu d-dar ma tmorrux. Ta' jkunu messaġġi inkonsistenti, messaġġi inkoerenti. U biex in-nies iżżomm il-kredibilità tagħhom, in-nies hija ċara. Għandhom kredibilità u fiduċja sħiħa f'dan il-gvern, għax dejjem konna onesti magħhom. U dak il-messaġġ li rridu nibagħtu, jekk inti ftaħna retail, ftaħna restaurants, ftaħna hairdressers, il-messaġġ irid ikun lin-nies li ninkoraġġuhom biex joħorġu mid-dar u jmorru. Imorru imma fil-waqt li josservaw il-miżuri li tħabbar l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika. Punt sempliċi ħafna, prinċipju sempliċi, ma tajjeb li nibqgħu nenforzawh. Ikkun totalment xi ħaġa li jien ma nista' qatt naċċetta. Li għada niftħu ngħidu f'dil ġurnata se niftħu dal-bqija tal-istabbilimenti fl-istess waqt ngħidu nies li qed tmorrux oqgħodu d-dar. Le, jien jekk se niftħu ir-restorants minn nhar il-ġimgħa li ġejja, se nkun l-ewwel wieħed li mmur biex nibgħat messaġġ ma nesperimentax bin-nies. Nkun jien l-ewwel wieħed li nagħmilha biex nibgħat dak il-messaġġ illi huwa safe.
illi inti la darba l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna sejf dawn il-miżuri, allura dak il-messaġġ irid jintbagħat u jkun wieħed mistax ikun messaġġ konfużjonarju irid ikun messaġġ ċar, sempliċi, iva jkollna l-ftuħ ta' dawn l-istabbilimenti b'miżuri illi wieħed għandu jagħmel magħhom. Issa semmorru lura għal kif konna frar li għadda li. U għal daqstant tal-miżuri nifhem li ħajkollok ħafna stabbilimenti li jgħidulna ma bil-mod kif qed tagħmlu l-miżuri jien xorta ma nistax nopera, jew l-opera tiegħi mhuwiex vijabbli. Jew l-opera tiegħi tantu ristret li jaqbel nibqa' magħluq. Mela hemmhekk bħala gvern issa rridu nkunu aktar kreattivi. Għandna x-xorti tat-temp li qiegħed magħna. Din f'Mejju sħanet tarani bla raqħireġ, forsi bid-dawl tal-istudju u ma barrem sħan aktar milli hawn ġew, dak huwa vantaġġ u għalhekk bdejt billi għadt il-ġmiel ta' Malta, il-ġmiel ta' Għawdex, il-privileġġ li għandna li qed ngħixu fi gżira. Li anka fil-waqt tal-Covid għadna fiha id-disciplina, miżuri ta' saħħa b'saħħithom, miżuri ta' prekawzjonijiet b'saħħithom, il-fatt li aħna gżira nemmen illi jena wkoll, jiġifieri kollox ma kollox da sabiħ li iva jiena mmur barra l-pajjiż għad irrid, anzi rridu nibdew minn issa nirreklamaw lil dan il-pajjiż bħala pajjiż li qeleb il-Covid, bħala a Covid safe country. Malta u Għawdex huma żewġ gżejjer li huma Covid safe u kemm huna magħhom ukoll. Dan hu l-mod kif aħna rridu nirreklamaw il-pajjiżna, mhux imbeżżaw, anzi nirreklamaw pajjiżna bħala pajjiż li huwa Covid safe. U nagħmel distinzjoni bejn it-turizmu. Turizmu barrani, dak it-turizmu li ġej minn barra l-pajjiż. Nitħattu qegħdin, ma jfissirx imma li b'xi mod se nieħdu xi deċiżjoni aħna prematura li tipperikola dak illi rbaħna, dak illi rnexxilna nakkwistaw, tibda titkellem għax inti ma tistax tgħid ħaniftaħ 3 xhur oħra l-argument u nibda nitħaddet il-ġurnata ta' qabel, titkellem, issegwi x'qed jiġri f'pajjiżi oħra, meta jiġi l-waqt. Meta jiġi l-moment, u mbagħad tieħu deċiżjonijiet. Ma jfissirx li għax qed titkellem se ngħidu għada ħaniġru lem jew niġru law. Le, il-deċiżjonijiet isiru b'mod kawt, b'mod prudenti, dejjem fil-waqt li nieħdu il-pariri mediċi kollha illi huma meħtieġa, u mbagħad wieħed jieħu deċiżjonijiet skont iċ-ċirkostanzi. U don fuq dan is-suġġett, imma nemmen li dan huwa s-suġġett li se jiddefinina, ġifieri aħna ma naffordjawx illi fuq dan is-suġġett nieħdu deċiżjoni ħżiena. Għax għandek l-ekonomija ta' dan il-pajjiż u l-ekonomija mhijiex xi ħaġa li qiegħda fl-arja, l-ekonomija dik il-but tiegħek, x'hemm ġo l-handbag tiegħek, x'hemm ġo l-portmoney tiegħek, x'se ssib inti fl-aħħar tax-xahar meta titmur biex tħallas il-kera, meta titħallas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, meta tħallas il-kontijiet tal-fuel, tal-karozza tiegħek, meta titmur għand il-grocer biex tixtri il-ħobs, il-ħalib, il-ġobon, l-affarijiet ta' kuljum, l-ekonomija fl-aħħar mill-aħħar hija dik. U n-nies qed jifhmu wkoll illi verament konna ġenerużi mill-aktar ġenerużi għax hemm minna fil-poplu tagħna u hekk inxieraq u se nagħmlu iżjed inċentivi finanzjarji biex inkomplu naġevolaw ninċentivaw in-negozji tagħna biex nippreservaw l-impjiegi ma daqstant ieħor hija realtà li l-gvern m'għandux birblaqih ta' 800 euro fix-xahar għal kull persuna li qed tirċivihom li jista' jibqa' jagħtih għal dejjem ta' dejjem mela dik hija realtà li wieħed irid jikkunsidra ukoll. Però kont qed nitkellem fuq il-miżuri, ġifieri dal-mudell ġdid ta' kif se nkunu qed noperaw fil-ġimgħat li ġejjin jien nemmen illi eventwalment mhux fit-tul, ġifieri mhux qed inħares li niftħu l-istabbilimenti tagħna u jiġi Settembru nagħlqu, jien f'Settembru li ġej qed inħares biex inkun qed naqta' żigarella ta' aktar stabbilimenti kummerċjali li nkun qed ninawgurhom u nieħu pjaċir li jistidnuni ħammur u ninawgurhom u li dil-fiduċja kbira li għandi ġejja mill-business community. Tant kelli laqat magħhom f'dawn l-aħħar ġranet ġimgħat tant imlewni b'kuraġġ u tant imlejthom b'kuraġġ lura għax nemmen fihom. Issa sta l-gvern kif se jimmotivhom, kif se jinċentivhom. Jekk hu restorant, ħansemmu restorant. Se jkollok realtà ġdida ta' restorants li iva mhux neċessarjament se jkollhom l-imwejjed li kellhom qabel. Mela rridu naħsbu b'mod ftit differenti. Jekk qabel il dar restorant dejjem għadnilu sma minħabba regolamenti ta' tables and chairs ma nistgħux intuk mejda u siġġu barra. Issa rridu nillaxkaw ftit. Dik hija realtà. Inkella nissugraw li nagħlqu u nħallu kollox magħluq. Mela fl-istess waqt li restaurants jew ċertu restaurants nifhem li se jkollhom ftit iktar diffikultà biex joperaw f'din realtà ġdida, aħna nkunu flessibbli, iva jekk ħanoħdulek minn hawn, nagħtuk minn naħa l-oħra u forsi tmur aħjar ukoll. Forsi dik il-mejda li ilek titlob tant għalija fuq il-bankina li għaddejjem għadna le, illum tkun iva, għax iċ-ċirkostanzi huma differenti. Dak huwa l-mod kif wieħed jaħdem mod iggalbat li naħdmu ma' nies fuq kollox tkun tħobb lin-nies biex taħdem magħhom u ma nistax immur fuq in-nies u ngħidulhom le jingħid iva imma bi prudenza.
Ekku, Prim Ministru, issa ħandur fuq ir-riformi fil-ġudikatura. Din il-ġimgħa rajna l-Gvern li propona numru ta' riformi kemm fil-ġudikatura kif ukoll fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Dan naturalment huwa pass storiku fejn jidħol id-demokrazija ta' pajjiżna. Iżda kemm huwa importanti li l-pajjiż jemmen fis-sħiħ f'dawn ir-riformi kif ukoll fit-tisħiħ ta' reputazzjoni ta' pajjiżna. Irnexxilna nagħmlu waqt li għaddejjin nikkumbattu l-pandemija, irnexxilna nagħmlu ħafna u ħafna iżjed. U għamilna fi żmien qasir dak li ħadd ieħor amministrazzjonijiet preċedenti tal-Partit Nazzjonalista qatt ma rridu jmissuh għax huwa suġġett jaħraq. Dak li għamilna aħna f'dawn l-aħħar ġranet maduda fil-kuntest partikolari li qegħdin fih għaliex id-diffikultajiet loġistiċi biex inti taħdem mhumiex żgħar, imma hemm minna kellna viżjoni li ħabbarta mill-bidunet mit-13 ta' Jannar minn qabel jiena tajt direzzjoni ċara dwar l-implementazzjoni tal-Venice Commission minn qabel it-13 ta' Jannar. U kont ħabbart li jekk niġi f'dat biex immexxil dan il-pajjiż kienu se jittieħdu deċiżjonijiet illi llum qegħdin fil-mument li wasalna fl-aħħar parti mal-Venice Commission, għamilna dialogu fuq dialogu, bdilna Venice Commission qaltilna, morna b'pakkett. Venice Commission qaltilna tajjeb imma fuq dal-punt hemm bżonn ta' bidla, fuq dal-punt hemm bżonn ta' bidla. U iltqajna b'mod virtwali, tkellimna, tħadditna, għamilna l-bidliet illi hemm bżonn u llum weġibna lura fittra lill-Kummissjoni ta' Venezja fost punti importantissimi il-bidla fil-ħatra tal-ġudikatura. Ġifieri din għamilna xi ħaġa aħna illi morna iżjed minn dak li qbilna mal-oppożizzjoni. Ġifieri hawnhekk ħankunferma l-oppożizzjoni. Aħna ilħaqna ftehim f'riżoluzzjoni parlamentari mal-oppożizzjoni dwar il-metodu ta' ħatra tal-ġudikatura, morna lil minn hekk, mhux nuqqas tal-oppożizzjoni, ħalli nkun ċara ma nistax ma nkunx fair lejhom ukoll. Imma huwa wkoll veru li aħna writna sistema minn żmien il-Partit Nazzjonalista li qatt ma rid jitlaqa' minn idejh fl-ewwel amministrazzjoni tagħna, ġifieri bejn l-2013 l-2017. Għamilna l-ewwel pass kuraġġuż illi erħejna parti mis-seta fil-ħatra tal-imħalfin. Issa il-Gvern, il-prinċipju bażiku faħritu wkoll il-Kamra tal-Avukati se tkun illi l-Eżekuttiv, jiġifieri l-Gvern, se jinqala kompletament mill-metodu ta' ħatra tal-ġudikatura u l-proċess se jkun wieħed bejn dak li jseħħ Judicial Appointments Committee magħmul fil-maġġoranza tiegħu minn membri tal-ġudikatura minn hemm jibgħatu lista ta' persuni lill-President u l-għażla finali jagħmilha l-President tar-Repubblika. Mela l-Eżekuttiv se jkollok sitwazzjoni fejn il-Gvern reħa il-politiku reħa l-kollox minn idejh din is-seta li jaħtar il-ġudikatura din xi ħaġa tant hija kbira. U għamilnija mhux għax konna sforzati, għamilnija għax saqsilili, nemmen fija. Nemmen fija minn dejjem kont konvint fija. Fin-nuqqas tal-Venice Commission Report, xorta kienet waħda mill-bidliet f'dik iċ-checklist li jien għandi f'moħħi ta' bidliet li nixtieq nara f'dan il-pajjiż li dejjem hemmet li xtaqt li nagħmilha. U seħħet f'dan il-kuntest partikolari kellna għamilna l-pass kuraġġuż u għamilnija. Għamilnija ma se tkun din hija rivoluzzjonarja li inti kellek għall-ewwel darba f'dan il-pajjiż. Il-Gvern, l-Eżekuttiv li jitlaq minn idejh is-seta tal-ħatra tal-ġudikatura li nfakkar tant hija influenti u b'saħħi tal-ġudikatura, imma għax naf dik is-saħħa u l-influenza tal-ġudikatura li jiena rrid inħalliha taħdem bl-aktar mod ħieles, indipendenti, liberu għax nemmen fis-saltna ta' dritt. Bħala avukat jekk ma temminx fis-saltna ta' dritt tasħaqek tkun avukat. Asħaqek tkun politiku jekk ma temminx fis-saltna ta' dritt ma jixraqlekx li tkun fil-ħajja pubblika. U dawn huma l-bidliet li aħna rridu nsarfuhom issa fit-tisħiħ tar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Kenna ħsara, mela ma kenniex, ma minna ħafna f'dal 4 xhur biex insewwu dik il-ħsara, wasalna mxejna biċċa tajba. Fadlilna u nibqgħu għaddejjin hemm il-konvenzjoni kostituzzjonali, nibqgħu għaddejjin fiha. Dawn huma l-bidliet li inti tittabbina ma għandna bidliet issa fl-ekonomija tagħna fil-mod kif taħdem, abbinata mas-saltna ta' dritt. Dan huwa l-mod holistiku kif jopera gvern u kif inti tieħu b'mod konsistenti deċiżjonijiet meta tkun imnabbaħ mis-sewwa fl-aħħar mill-aħħar prinċipju xibqa' li inti tkun determinat li tagħmel dak li hu tajjeb. Dak li inti tkun konvint li huwa tajjeb jekk tħalli dak il-prinċipju jmexxik tasal. Ja sempliċi ħafna tasal. Tiġbor nies warajk li huma tajbin li jemmnu f'dak il-prinċipju u jien nemmen li f'dawn l-4 xhur għamilna mhux passi kbar, passi ta' ġgant illi għad inħarsu lejhom ngħidu ma kif 4 xhur tant qosra. F'kuntest ta' pandemija, f'kuntest fejn qed nagħlqu l-ħwienet, f'kuntest fejn ridna nagħmlu il-weight supplement, f'kuntest li tant għamilna meta tħares lura x'għamilna f'dawn l-aħħar 4 xhur. U għamilna dan kollu. Ma rridx niġġudika l-gvern tiegħi, imma għamilna dan kollu mingħajr żbalji. Met inti tqis illi normalment li ħares lejn l-istorja politika ta' pajjiżna, normalment l-akbar żbalji li jagħmel gvern ġdid ikun fil-bidu tiegħu fl-ewwel xhur. Għalli huwa minn hawn lid-dinja mhux għax tkun tagħmel l-iżbalji għax ikollok sakemm inti teqbad fis-sistema u tagħmel żbalji. Aħna ġejna rinfaċċati b'realtà ta' gvern ġdid. U
pandemija, kriżi madwar id-dinja li qatt ma rajna bħala, mela kellek da żewġ ċirkostanzi flimkien. And yet, irnexxielna naħdmu mingħajr Manuel għax konna qed noperaw f'ċirkostanzi kompletament differenti u ma mill żbalji. Aħseb war issa fix-xhur li ġejjin, fis-snin li ġejjin, meta aħna l-affarijiet se jmorru lura għan-normalità kemm se nkunu nistgħu nagħmlu aktar ġid, aktar tajjeb għal poplu tagħna. U kif semmejt tajjeb inti Prim Ministru kellna wkoll il-Kamra tal-Avukati li ħarġet tfaħħar il-proposti tal-Gvern u dan huwa xhieda ta' kemm il-Gvern huwa vera qed jisma' l-stakeholders kollha f'dan il-qasam. Jekk nitkellmu wkoll fuq il-ħatri ġudizzjarji din il-ġimgħa rajna li kien hemm il-ftuħ tan-nomina tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. Kien hemm diversi rapporti fil-medja li tgħid li kien hemm numru sostanzjali ta' nies li japplikaw għal din il-kariga. Personalment, kont qed tistenna dan ir-rispons? Gburi b'dak in-numru ta' persuni li japplikaw, jekk kont qed nistenna, kont pożittivament sorpriż. Dak ifisser il-fiduċja li hemm fil-proċess. Meta inti ssarraf in-numru ta' applikanti għal proċess dik hija li l-persuni li applikaw jemnu fin-newtralità, fl-indipendenza tal-proċess li dan se jkun proċess integru li minnu tittoħroġ l-aqwa mara jew raġel biex jimexxu il-korp tal-pulizija. Ta' żgur li jagħmilek kuraġġ. Jagħmilek kuraġġ għax il-messaġġ li batna twemmen min nies, twemmen u sarraf numru ta' applikazzjonijiet sabiħ. Kieku bqajna bis-sistema l-antika, kellna kritika minn ħafna persuni dwar li misna bqajna bis-sistema l-antika, x'dan huwa dritt tal-Gvern li jaħtar lill-Kummissarju tal-Pulizija, l-Kummissarju tal-Pulizija għandu funzjoni eżekut, mela allura jaħtar il-Gvern. Imma il-mod ta' il-viżjoni tiegħi ta' kif nara l-affarijiet mhix xi ħaġa li ħlomt biha minn wara it-13 ta' Jannar, xi ħaġa li għadt anke f'kampanja elettorali kont konsistenti fuq qatt jekk se ningħata l-fiduċja se nagħmlu dan il-mudell u dan il-mudell għamilna. Għaliex nemmen li dak il-modell se jwassal għal riżultat li hu meħtieġ għal dan il-pajjiż f'dan il-mument partikolari. Aħna ma neffordjawx bħala pajjiż f'dan il-mument, mhux f'dan il-mument biss, dejjem. F'dan il-mument mod aktar partikolari li jkollna Kummissarju tal-Pulizija li ma jilħaqx it-targets u targets ambizzjużi jrid jilħaq ta' dak li hemm bżonn f'dan il-mument. Iva, jien irid nara korp tal-Pulizija li jaħdem b'mod effiċjenti li ma jħares lejn uċuħ, jista' jinvestiga lilek, jista' jinvestiga lili, jista' jinvestiga lil kulħadd li jitħalla jagħmel xogħlu. Sempli, il-prinċipju huwa sempliċi, il-Gvern jagħti ir-riżorsi kollha lill-Korp tal-Pulizija biex jagħmel xogħlu b'mod effiċjenti imma ma jindaħalx fil-ħidma tal-Kummissarju tal-Pulizija. U dak se jkun. Prinċipju wieħed li sakemm ikolli x-xorti li nibqa' f'din il-kariga se nibqa' nżommu li l-Gvern ma jindaħalx fil-ħidma tal-Korp tal-Pulizija. Il-Korp tal-Pulizija jitħalla jagħmel xogħol dan mhux xi ħaġa li qed ngħidha biex nintoġob man-nies. Din hija dak li jien konvint fih. Dak li jien nemmen fih li f'tant snin bħala avukat dejjem rajthom daw prinċipji li maġġorment ħadmu. Pulizija, il-prosekuzzjonijiet li jaħdmu, Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li jaħdem, l-istituzzjonijiet ta' pajjiż li inti ħallejthom jiffunzjonaw. Xogħolok bħala gvern huwa wieħed, sempliċi, li inti tagħmel it-tajjeb. Timxi mas-sewwa u meta timxi mat-tajjeb u ma timxi mas-sewwa ma jkollok ebda biża mill-Korp tal-Pulizija, ma jkollok ebda biża mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għax qed tagħmel is-sewwa. Sa ifisser li tagħmel kollox b'mod perfett, żbalji jagħmel kulħadd. Inti kollok dal-prinċipji, immexxi mill-onestà, immexxi mill-integrità u jien dan huwa r-riżultat li nixtieq. Mhux li nixtieq li se nagħmel dak kollu li nista' biex nara li fl-aħħar ta' dan il-proċess kollu u nappella hekk li l-oppożizzjoni tipparteċipa b'mod kostruttiv għax għandha rwol kruċjali l-oppożizzjoni. Meta niġu għall-istadju finali, is-suċċess jew le ta' dan il-proċess jiddependi ħafna fuq x'pożizzjoni tieħu l-oppożizzjoni. Jien iva rrid oppożizzjoni li tkun kritika ta' dak il-persuna jew mara jew raġel li se japprova l-kabinet biex imur qudiem il-Parlament tal-grilling, jien irrid li jkolli oppożizzjoni, mhux li ma ssaqsih, x'anzi li ssaqsih kull domanda immaġinabbli, jew ssaqsija kull domanda immaġinabbli. Biex naraw li jkollna verament il-persuna raġel jew mara li ħaqqa tkun kummissarju tal-Pulizija. U għalhekk importanti li l-oppożizzjoni tipparteċipa fil-proċess, tagħmel id-domandi kollha leġittimi li hemm isiru, domandi li jkunu diffiċli, domandi li jkunu antipatiki, dan l-importanza tal-grilling. Fejn se jkollok inti dan il-Public Appointments Committee li se jkollu opportunità li jista' jsaqsi dak kollu li jrid li jkun naturalment rilevanti għal fina tal-ħatra tar-rwol ta' kummissarju tal-Pulizija, jsaqsi li jrid u jsaqsi li jrid mhux fil-magħluq b'mod li n-nies qegħdin isegwu mid-djar tagħhom dan tajjeb illi ngħidu da se jkun proċess li huwa l-aħħar parti tiegħu huwa televised, jiġifieri huwa mxandar. Public Appointments Committee jaħdem fil-pubbliku u allura se jkun hemm dak domandi li jiġu mistoqsija bekk ikollna suċċess f'din il-kariga.
l-għada li tinħatar jew jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija jrid imitton huwa x-xogħol. U hemm riforma fil-Korp tal-Pulizija li trid issir, hemm xogħol ta' prosekuzzjoni li jrid isir. U għalhekk min dieħel għal din il-kariga irid ikun jaf li ħajerfa' responsabbiltà min-naħa tal-Gvern se jkollu ħaġa waħda biss. Żgur mhux se jkollu ntħil. Se jkollu loti ta' riżorsi sħaħ u weda commitment sħiħ li mhux se jkun hemm intħil fix-xogħol tiegħu jew tagħha. Jien irid riżultati. U biex tħati ikollok riżultati li jiġu mill-Korp tal-Pulizija fl-aħħar mill-aħħar u mbagħad sentenzi u deċiżjonijiet jingħataw mill-qrati tagħna tkun temmen f'dawn l-istituzzjonijiet u dak huwa l-commitment li għandina. Korp tal-Pulizija jaħdem mod tajjeb, Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jaħdem mod tajjeb, rati li jaħdmu mod tajjeb, bekk nistgħu nitkellmu li għandna demokrazija b'saħħitha, pajjiż li jemmen li hu konvint fis-saltna ta' dritt u bekk nistgħu nitkellmu dwar reputazzjoni aħjar għal pajjiżna li l-imminxtutna. Prim Ministru, se ngħaddi issa għall-aħħar mistoqsija. Għal-raba sena konsekuttiva naraw il-Gvern li jonora weda elettorali oħra. Weda elettorali li titratta l-anomaliji u l-inġustizzji tal-passat. Ħanaraw kif aktar minn 7,000 persuna se jkun qed jibbenefikaw minn għotja li tammonta l-madwar 12 miljun euro. Iżda dan Prim Ministru mhuwiex obbligu legali. Iżda xorta ħassejtu li għandkom l-obbligu morali li tindirizzaw dawn l-inġustizzji. Ekku, għaliex dan huwa Gvern li dejjem jaħseb immotivat li jagħmel il-ġid lin-nies. Fil-waqt li ħadd ieħor, sal-bieraħ smajna l-kap tal-Oppożizzjoni jitħadded dwar xquq qal fil-Partit Laburista u li se mmorru għal snap election, jiena nifhmu li rrid ikun jaf sakemm fadallu kap tal-Partit Nazzjonalista. Imma aħna maħniex iffukati fuq elezzjonijiet, aħna ffukati fuq li nagħmlu l-ġid lin-nies. U l-iskemi li semmejt inti juru kemm aħna kommessi li nagħmlu l-ġid. L-elezzjonijiet jiġu x'għada, jiġu xahar ieħor, sena oħra, sentejn oħra. Xi darba tittiġi għandek it-terminu illi millum jista' jkollok nafu li fadal sentejn bej wieħed u ieħor. Ma meta tari int oppożizzjoni li moħħa fl-elezzjoni, flok qiegħda li tgħidli ħa nagħmlulek setta miżuri ta' kif inti tista' tinċentiva l-ekonomija, ta' kif inti tista' tagħmel il-ġid tan-nies. U mbagħad għamel li trid minnhom ħu 10%, 20%, 30% tagħhom. Le, moħħu qalet jiggerja l-elezzjoni ġenerali. Meta aħna qegħdin f'mument fejn aħna suppost kulħadd bħala pajjiż gerd biex naraw li nsalvaw l-ekonomija tagħna, li nsalvaw il-jobs ta' kulħadd, li nsalvaw in-negozji ta' mhux insalvaw, jien ma nitkellimx f'termini anzi tal-insalva n-negozji tagħna. Jien irid negozji tagħna li operaw u jaqalaw aktar flus milli kienu qed jaqalaw fi frar li għadda. U għalhekk se nkunu, jindem tkellim fuq gvern pro-market. Se jkun gvern ukoll pro-business u pro-business aktar minn qatt qabel. U nifhem illi din hija r-realtà jekk aħna se nkomplu ninċentivaw in-negozji tagħna u nagħmluhom kuraġġ f'din is-sitwazzjoni partikolari, iva jridu nkunu inqas burokratiċi, iktar nuru li tal-biberija li jekk hemm proġett mhux nagħmlu minn kollox biex inwaħħluh, jekk hemm proġett nagħmlu minn kollox biex jimmaterjalizza. Għax bekk jinħoloq il-ġid u tibqa l-għan ewlieni ta' dan il-gvern jibqa dak li jkabbar l-ekonomija. Joħloq il-ġid tan-nies u l-importanti mbagħad li l-ġid li jinħoloq jinħass fil-bwiet tan-nies. Dik hija l-għan għall-ħares nitilfu aħna. Dak it-target u noqgħod nikkonċentra jien u ngħid isma'. L-importanti li nirbaħ b'dil-maġġoranza u mhux jien l-importanti li nagħmel il-ġid lin-nies. U mbagħad wara li nkun għamilna dak il-ġid, mbagħad imorru għall-ġudizzju tan-nies, ma nibżawx minn dak il-ġudizzju u n-nies jiġġudikawna fuq dak li nkunu għamilna. U l-iskemi illi nidejna jew kontinwazzjoni ta' skemi, nitbissem għaliex sa xurilu jew sa ftit ta' xurilu kont fuq naħa, kont qed nidher għal persuni li l-lum qed jitolbu l-iskemi anke fil-ħidma professjonali tiegħi fosthom mal-pulizija, min jaf, din hija waħda minnhom it-tkomplija tal-ħlas ta' sara maħduma mill-membri tal-korp tal-pulizija li ma tħallsux tagħha. Fi żmien l-amministrazzjoni nazzjonalista battalja niftakarni nidher għal waħda mill-unions tal-Korp tal-Pulizija u konna mmorru diskussjonijiet mal-Ministru tal-Ġustizzja tal-Intern, diskussjonijiet u jtina l-proposti u narġgħu intuhom lura. Dal-mod kif kienu jsiru l-affarijiet qabel niftakarni xhur ta' diskussjonijiet u mbagħad niftakar kellna l-aħħar laqgħa fejn supposta laqna jidher li kien għall-ħabta tal-2011-2012 u niftakarni morna il-Ministru kien Karmi Fsubbonniċi dakinhar mal-Union tal-Pulizija minn għalija morna d-nasma għax aħna konna din nitħattu ejja niftiemu hemm tant miljuni kbar ta' overtime li l-Pulizija ħadmu u ma tħallsux tagħhom dak kien fatt li jaċċettaħ kulħadd. Anka kien hemm deċiżjoni ta' bord li qalet il-Pulizija ħadmu kwantitajiet kbar ta' sigħat hemm miljuni ta' overtime li nħadem xogħol li nħadem u ma tħallsux tiegħu.
U konna ftemna nilħqu pakkett ta' ammont ta' miljuni, ħafna inqas minn dak li kien dovut, u niftemu fuq. U morna dan niftakar mal-Union tal-Pulizija, l-Ministeru, ibna li ħan ikkonfermaw il-ċifra mbagħad naraw kif se nqasmu, kienu qalulna preskritt niftakar. Għajt literalment iċċassaġ preskritt għadda żmien bil-qorti ma tistax tfittex waqalek biżmien il-każ. Dik kienet ir-risposta illi ngħatajna, literalment ħallik bla kliem. X'għamilna bħala gvern? Vera, teknikament preskritt għadda żmien minnu. Ma bħala gvern ma qaddix noqogħdu bil-legalizmu, dak kien overtime. Li kien mistħoq li nħadem u allura jrid jitħallas. U nidejna l-iskema. Tħallsu parti, issa komplejna din l-iskema li jkompli jitħallas dak l-ammont għax hekk tagħmel il-ġid in-nies. L-istess mal-eks ħaddiema tax-xatt jew mal-werrieta tagħhom. Legalment jien kont fil-kawża wkoll. Kont waħed mill-avukat li qed nidher fil-kawża. Ma kienx hemm ċans li tintrabaħ bil-qorti, imma jekk kien hemm sens ta' ġustizzja li kellu jsir ma' dan in-nies issa jonoqogħdu nfettqu bil-liġi jew se ngħidu hemm kejk tal-pajjiż u nqasmu biċċa minnu man-nies. U mbagħad xogħolna bħala gvern iva. Semmejt 12 miljun, dak parti mill-pakkett 12 miljun. Parti u parti żgħira. Issa xogħli bħala gvern irid ikun mhux inqgħod tgħid lin-nies le, nara kif se nagħmel biex dak il-kejk nerġa' nkabru. U dak huwa l-kejk ekonomiku. Li inti mhux noqogħdu naqtaw qalb in-nies u se nagħlqu n-negozji. U se nerġgħu badna l-Covid u jfallu n-negozji. Le, dak mhux il-mod kif aħna nħarsu lejn l-affarijiet. Dan hemm kejk. Issa f'dal aħħar 8 ġimgħat ħallejn neħdaq xejn ġol friġġ jew ġol friża. Issa nerġgħu nkomplu niklu minnu, kilna minnu wkoll, imma issa wasal il-mument li nerġgħu nkabruh. Ħalli nkabruh u jieħu biċċa kulħadd minn jieħdu biċċa n-nies. U dak il-kejk kif jinħoloq mill-gvern ma fuq kollox jinħoloq mill-business community li l-fiduċja li għandhom, ir-reżiljenza li għandhom, l-ambizzjonijiet li għandhom huma l-ambizzjonijiet tiegħi. Meta f'dil ġimgħa ilu, 3 ġimgħat, f'daw l-aħħar ġimgħat jibqgħet niltaqa' man-nies. U jiġu bi proġetti ngħid imma x'kuraġġ għandhom. Mhux wieħed li jonqosni l-kuraġġ qatt ma naqasni, imma meta tara l-kuraġġ, l-entużjażmu, l-ottimiżmu jagħmlu li prim, ejja, kuraġġ. U ngħidilhom kuraġġużi intom kuraġġuż jien, ejja ħanagħmluha flimkien. U dak huwa il-mod kif ser naħdmu. Iva daw l-iskemi, mhux l-iskema fija nnifisha, il-prinċipju li inti lin-nies ittihom aħna mhux gvern li nieħdu mingħand in-nies, gvern li nagħtu. U hemmhekk is-suċċess tagħna ma jgħidulek imma kif iżommu dil-fiduċja dat trust ratings ma' nies, sempliċi. Għax lin-nies dejjem hemm minna fihom, lin-negozji dejjem hemm minna fihom. U l-għan tiegħi meta ngħid tiegħek tal-gvern, mod ġenerali, l-għan ta' dan il-gvern mill-2013 sal-lum, tihom lin-nies, ħalli lin-nies jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. U bekk li dejjem nagħmlu dil enfasi fuq l-ekonomija, saltna ta' dritti, konna pajjiż li jaħdem mod sabiħ flimkien, mod holistiku u nkomplu nagħmlu l-ġid li jitqassam ma' kulħadd. Prim-Ministru wasalna fit-tmiem ta' din l-intervista, grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna. Ċertament li dawn l-aħħar ġimgħat ma kienux ġimgħat faċli, iżda bil-ħidma tiegħek, bil-ħidma tal-Gvern komplejtu tiksbu ir-riżultati. Grazzi lilkom telespettaturi tal-li segwejtu din l-intervista u nixtieq ilkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Insellmilkom.